Viva Malta! Isem id-dajsa li b'investiment ta' madwar 400,000 euro, pajjiżna se jkollu l-ewwel tim nazzjonali tal-liburdjar li jkun jista' jikkompeti f'kompetizzjonijiet internazzjonali tal-liburdjar. Iċ-Chairman tal-Yachting Malta John Huber spjega kif Yachting Malta kienet resqet proposta lill-Ministeru għat-Trasport li ma' Ministeru laqa it-talba. Is-Sur Huber tkellem dwar l-opportunitajiet li ser ikun qed iġib miegħu dan l-investiment. Dan huwa proġett li ħolqot Yachting Malta billi xrat id-dajsa u issa b'kollaborazzjoni ma' Sports Malta u bil-Federazzjoni tal-Liburdjar il-Malta Sailing Federation. Aħna se nagħtu l-opportunità li għall-ewwel darba se jkollna tim nazzjonali barra minn Malta jikkompetu. Se nagħtu opportunità li tfal tagħna wkoll li jkollhom ħolma li għadha pitada jirrepreżentaw mit-tim nazzjonali għall-ewwel darba fil-Liburdjar. Ġew evalwati bosta għażliet, madankollu intażlet id-dajsa Cookson 50 il fiha 50 pied. Il-Ministru għat-Trasport Jien Borġ saħaq li għal dan il-għan twaqqaf kumitat esperti tekniċi sabiex jevalwaw l-idea u jagħtu l-kontribut tagħhom sabiex pajjiżna joffri l-aqwa u l-aħjar tim possibbli. Dan huwa investiment importanti li jżid il-viżibilità ta' Malta barra l-pajjiż imma jagħti wkoll opportunitajiet li tfal u l-żgħażagħ Maltin f'dan l-isport daqstant interessanti u sabiħ. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima spjega kif il-Federazzjoni Maltija Liburdjar bl-appoġġ ta' Sport Malta kienet attiva fil-promozzjoni ta' dan l-isport. Tal-Liburdjar disċiplina li diġà kisbet riżultati għal pajjiżna u llum il-ġurnata żgħażagħ tagħna għandhom l-odda kollha neċessarji sabiex anke huma jkunu jistgħu jikkompetu fuq livell internazzjonali. Intant fil-proposta ta' Yachting Malta preżentat programmi bażat fuq 4 snin li ġejjin, fosthom sem f'avvenimenti fil-Mediterran fis-sena li ġejja.